Nirien kbar f'Ħalfarruċ bi 30 pumpier u 12 vettura ġew majta f'operazzjoni tat-tifi f'Akwata bil-Ħaxix. Dan hekk kif membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wettqu operazzjoni estensiva biex jikkontrollaw nirien kbar illi ħakmu medda ta' ħaxix f'Ħalfarruċ fil-limiti ta' Ħalluqa. Fuq il-post kien hemm 30 uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili assistiti minn 12 vettura illi ħadmu biex jirażnu n-nirien u ma jħalluhomx jinfirxu lejn żoni oħra. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ikkonferma li sa issa ħadd ma ġie rrappurtat li weġġa f'dan l-inċident. Madankollu bħala miżura ta' prekawzjoni il-pumpiera involuti fl-operazzjoni qed jiġu eżaminati regolarment mit-tim tal-infermiera tad-Dipartiment flimkien ma' tim mediku mill-Isptar Mater Dei. L-operazzjoni qed issir b'koordinazzjoni ma' diversi entitajiet oħra e kif fuq il-post isejħu wkoll uffiċjali mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, mis-St. John Ambulance and Rescue Malta, is-servizzi ta' detenzjoni, il-Pulizija u Transport Malta. L-awtoritajiet għadhom qed jevalwaw is-sitwazzjoni fil-waqt li l-ħidma biex in-nirien jiġu kontrollati kompletament baqgħet għaddejja. Il-kawża tan-nar għadha mhix magħrufa.